Min issa sal-aħħar tas-sena ħatibdew ma kemm jista' jkun ħalli tieħdu kemm tistgħu mill-programm li ħanejdilkom, qed nistidilkom biex tiġu magħna għal dak li qed ngħidulu it-28th day till the end of 2017 program. Jiġifieri, l-iskop tal-programm huwa illi ma kemm jista' jkun sal-aħħar tas-sena intom ħatiġu magħna biex tagħmlu il-famużi nofsija sessions tagħna illi fihom inħadmu il-ġisem kollu. Ħalli nittawnjaw u ħalli naħadmu x-xaham. Għalhekk il-bambinejt dan il-miliet, dawk li l-bisi li forsi bħalissa tiġukom is-sikkati jibdew joqdukom aħjar, tkunu iktar konfidenti meta tiltaqgħu man-nies għall-events. Intom tħossukom anke iktar ħfief, iktar pożittiv meta titkellmu man-nies illi forsi anke ilkom ma taraw u għaliex le forsi anke ħadd ispiraw lilhom biex jinbidlu. Dal-programm qed nagħmluh kif tafu dal-miliet qed nagħtu ħafna rigali u ħafna prezzijiet speċjali apposta xi ħobbu nagħtu speċjalment f'dan iż-żmien u allura minkejja li intom ħatħallsu għal ġimagħtejn, allura l-investiment ħajkun bissa 49, intom ħatiġu kemm il-darba tridu dan ix-xahar kollu. Għal daqstant ħatitlu fuq il-link illi għamiltilkom hawn taħt biex intom tirreġistraw wieħed miftit postijiet li nistgħu nagħmlu available għax naturalment ma nistgħux niftħu kemm nixtiequ. Narawkom hawnhekk.